Il-budget tas-sena 2016 inkluda wkoll it-tħabbira ta' proġetti fil-qasam tat-turiżmu u għall-Gżira Awċija. Fost oħrajn tħabbar kif il-Gvern qed iħares lejn bidla fl-Istitut tal-Istudji Turistiċi dan b'investiment ta' 56 miljun euro biex ikun hemm ITS ġdida fi Smart City. Il-ħsieb hu li mhux biss isservi ħtiġijiet tal-istudenti Maltin u l-industrija iżda wkoll ikunu attirati studenti barranin. L-operaturi fil-qasam turistiku se jkunu nkoraġġuti ferm iktar biex jinvestu f'miżuri li jrendu iktar effiċjenza fil-konsum tal-enerġija. Il-ħsieb hu li ssir aġenzija bejn il-Gvern u l-privat li toħroġ dawk li jissejħu White Certificates skont l-ammont ta' enerġija frankata fil-lukanda. Dawn iċ-ċertifikati jissarfu f'mogħtijiet u inċentivi fiskali għall-istess lukanda. Se jiddaħħal ukoll Environmental Tourism Contribution. Kien spjegat li llum il-pajjiż qed joqrob lejn iż-2 miljun turist fis-sena u għalhekk qed ikun hemm pressjoni kbira fuq l-infrastruttura. Intqal li fi żmien fejn it-turiżmu huwa b'saħħtu Malta tista' tagħmel bħal kompetituri tagħha u ddaħħal Tourism Contribution ta' 50 ċenteżmu għal kull turist kull lejl. Dan sa massimu ta' 5 euro għal kull turist u persuni taħt 18-il sena ma jħallsux. Dawn il-flus se jmorru għand fondazzjoni li se titmexxa bejn il-Gvern u l-MHRA biex tieħu ħsieb iż-żamma ta' postijiet ewlenin. Il-Gvern se jkontribwixxi bi flus taċ-ċittadinanza b'investiment. Se tinħareġ ukoll sejħa l-offerti għal post tal-Bajja ta' San George biex ikun hemm proġett turistiku ieħor. Tħabbar ukoll li sar progress sinifikanti fl-istudju dwar il-vijabilità u l-impatt tal-Greener Strip f'Għawdex. Filwaqt li għaddejjin diskussjonijiet mal-konsorzju li sottometta l-proposti tiegħu dwar il-bini ta' cruise liner u yacht marina. Intqal li dwar dan il-Gvern ma jridx jaġġel u se jikkonsulta għax fin-nofs hemm it-teħid ta' Art Verġni. Wara l-istudju dwar link permanenti konkluda li mina hija iktar vijabbli minn pont u li hemm potenzjal li jkun involut is-settur privat, issa se jsir studju tekniku u ġeoloġiku dwar dan. Fil-budget intqal li deċiżjoni finali tittieħed wara konsultazzjoni fit-tmiem l-istudji kollha.